Dan Richard, ix-xufier li der fil-filmat tal-istering tax-xarabank li nqala minn postu. Fl-ewwel opportunità tiegħu, Richard jirrakkonta x'ġara dakinhar tal-inċident. Jiena ħriġt tal-xogħol normali. It-trakking kollu sewwa palma l-għamlu s-soltu niċċekkjaw naqam iż-żejt u ilma u l-affarijiet biex għandix kollu sewwa. U bdejna l-xogħol normali. Kajt normali, ġaka r-rota tiegħi pers li kont qiegħed Blackstreet titla għal-Rabat u tibqa' sejra Buġibba. Kajt normali fil-venda niżlu n-nies, stelaw in-nies regolari. U kif flajt minn taħt l-imtarafa biex tidħol għal-ġol għal-Rabat, għadu kollox normali. Kif qed indur ma' saqqajja biex ninżel tar-Rabat biex inkompli triq tilejta għali u hekk, ħassejt faqqiħa ġol l-steering. Ġifieri mhix inqala l-steering jew hekk tqaċċat mill-ħadid tiegħu. U tfajt daqsxejn mal-ġenb biex nara naqax għandux m'għandux. U jiena delli li fejn kien qed nitkun bla triq għax waqaft quddiem dak id-disko. Richard jieqaf fin-niżla tas-saqqajja, triq dejqa ħafna, joħroġ mix-xarabank u jiċċekkja xi ħsarat għandu. Ċekkjatlu minn taħt biex nara nistax inkompli immexxi daqsxejn l-isfel biex inneħħih minn nofs. U kiedu ma qatax għal kollox, ġifieri stajt inniżlu bil-mod l-isfel. U bejt niżel bil-5 speed. Ġifieri ma kemmx speed qawwi biex jekk imur l-istering ikompli jmur jew hekk nkun naf x'in nagħmel u nikkontrolla waqfu mill-ewwel. U bqajt niżel bil-mod l-isfel u da. Dult marra roundabout il-kbira tal-Rabat u dal-normali magħha u ġej biex idħol taqali. Kif tħal taqali eżatt faqqa, kompla faqqa il-dak mara kollox vodieri. Kif mara kollox waqaft. Ma bqax miexiex ma sax tibqa' biex il-biżrejn maqtuħ. Kif jinqala l-istering, Richard jieqaf mill-ewwel, f'nofs ta' triq. U l-karozzi l-oħra jibdew jitolbuh biex iċaqlaq ix-xarabank minn nofs. Waqaf wieħed bil-coach ma' ġenbi. U jien pers li kont qiegħed startjat ħabba pers li kemm in-nies fit-trakk u kien isħana biex ma jkunx fisħan u ma ħajtu blejsi mixewl. Għalli itfgħu ma' ġenb it-trakk. Għawatlu ma stax iwolbu ma' ġenb għax għandu ħsara. Ma għax ngħidlu x'inhi l-ewwel. Xirretu baqa' jassisti biex jara jisu bħal speċi biex jara x'inhi l-ħsara. Għatlu inti dak li nista' nsuq bl-istrieħ maqtuħ u kemm ġast ollejtu l-fuq. Ġifieri mindu ġabu l-video u ma kont diġajni xi 10-15 minutes u jaqaf x'in olletlu l-steering u ġie ma' ġenbi tal-coach. Jiena x'in tqaċċat l-steering għal kollox, jiena ma kontx qed insuq. Tant kemm ma kontx qed insuq li ma nistax ikun bl-steering f'idi u l-coach qiegħed ma' ġenbi qed inkellmu. Ġifieri ma nistax kompletament der il-video li qiegħed wieqaf għax hemm il-coach ma' ġenbi u qed ikellimni. Ġifieri x'jiena ollet l-steering it-trakk ma kienx qiegħed miexi. Kien ġejlu 10-15 minutes wieqaf it-trakk hemmhekk. U ma stax insuq għax ma stax ikun il-coach ħajimxi bil-kontra miegħi għax deru volti il-trakk tiegħi u l-coach deru tieqa ma tieqa. Ix-xufier mill-ewwel jafżal il-mallem tiegħu bl-inċident. Ġie il-mekkanik mal-mallem waħlu r-rota u raw li kollox kif suppostated, ħalli ma jkunx periklu għaġol passiġġieri. U ġejna komplejna r-rotta li kien baqalna il-ġota kollha. Jiena xi faqqa l-steering ma rridx indaħħal il-passiġġieri fil-periklu u dak kif rajtu li mhuwa sejf waqaft mill-ewwel kompletament. Kif ix-xarabank tranġaw l-ħsarat fuq il-post, ix-xufier ikun ordnat ikompli bir-rotta. Il-video dek 3 xhur wara li ġara l-aksident. Għax u ġara l-aksident voldieri u mill-ewwel voldieri kif rah fuq YouTube sħabi x-xufiera l-oħra voldieri mill-ewwel informawni qalu li ġara hekk u hekk. Għattu għamu l-jimma minn tomx għaxin li la ma jtix tiġbid l-video għaxin dak il-ħin kon jabmani li ma l-poliklax il-passiġġieri u li jena ma l-poliklax li l-nifsu għol għaxin kont għed periklu għax kont għed fuq qoddimi iktar minnom u nżuħil ħanna nalla voldieri ma għala xej għax
laħat ma twelwer voldieri fit-trak. La grift in-nies, la grift it-trak, jisu ma ġara xejn. U li ġab il-video ħinkollu qiegħed jisu fuq l-steering. Mbagħad jisni der daqsxejn jiena x'inollejt l-steering. Ġifieri u kien moħħu fuq l-steering kompletament anke x'inġab ninqala il-kappa. X'lajt il-kappa tal-steering kien biex nidħi il-wires tal-ħolm. Għadġa għandu l-ħolm jajat u biex ma għox għamil fattarija siħa ġatrija. Imma wara li xandar il-filmat, 3 xhur wara l-inċident, lil Richard jissospenduh. ċemplu l-mallem biex li ħadd ma kellimni u ħadd ma informani, ħadd ġifieri ċempel l-mallem għalli ħadġi inkompli ir-rotta jena għalli għax ġejt skolfidat minn xogħolok. Għatlu niġi stofet minn xogħol jina minn ħatija ma dalli li għamil ċej ħatin. Għalli jina mortu kellimtom u teċkemettilom u dana għax jina kon diġa ma l-istessima għallem meta konna fuq t-trakit s-sofor, fuq transport pubbliku li jħor, kontini xit minn snin ma l-istessima għallem, għat ma kena problemi, għat ma ħabbat bitrak, dejjem voldieri ħdimna jitfejt jina huwa u dejjem xejna voldieri, għat kissir t-trak, għat kistaħt bitrak, jaff xufier jiena voldieri. Xi ġimgħa wara ċempelt l-awtorità biex nara naqra ġara għax meta wafquni li qalu li bejn ġimgħa 15 nerġgħu intuk ix-xogħol, ċempiltlu ħalet il-15 jgħaddu biex nara naqra ġara ma ġarax u għalli mun fuq il-transport pubbliku skol filata għal kollox ma tistax terġa' tmur fuq dak ix-xogħol. Għaklum majna it-takk l-special voldier, u kollox baqa għandi voldier, ma ħadu li xej voldier li. Għawat xinstaqsetu għalli tista' tmur fuq double decker, fuq minibus, coach, basta ma titħoċ fuq il-transport pubbliku. Għalissa jew sospiż? Sospiż għal dejjem. Ekta faħħili mill-ewwel voldier, sospiż għal dejjem. Lil Richard sal-lum ħadd qatt m'għamel kuntatt miegħu. Huma jisu bħal speċi raw il-YouTube, għacċattaw l-affarijiet tal-YouTube u ma li lastaqsjawni laħaddu per esempio biex jgħidu li kif ġara l-każ u ma ġarax xej. Ġifieri li ħadd ma kellimni, li ma kellimthom xiena nħabba biex neġa' noħu xogħol lura qas kienu jkellmuni lura. Ħadd ma kellimni lili. Richard iddispjaċut għax wara li jagħmel dak kollu li seta' biex ma jipperikolax il-ħajja tal-passiġġiera qed ibati hu u l-familja tiegħu. Jiena ħossni rrabbjat għax jiena issu bħal speċi dak xogħli dejjem qegħdin fuq dak ix-xogħol u issu bħal speċi ma nafx nagħmel xogħol ieħor ħlief driver għandi familja u għandi l-mara u tarbija ta' sena u xarejn. Jiddependu minn fuqi. Bħal speċi paga mhijiex dieħla. Flus għedin nispiċċaw, tal-larif għadni maħat xej, aswazet minn tal-larif għadni maħat voldieri, għax spiċċaj fuq l-larif. Ġveri maħat xej, xej mudiħet xul, la tal-larif, la paga xej. Mudiħet xej.